Unjoni Ewropea viċin in-nies, Unjoni Ewropea għan-nies. Saħaq dan il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela waqt Business Breakfast li tratta diskussjoni dwar l-20 sena minn mindu Malta issieħbet fl-Unjoni Ewropea. Din id-diskussjoni parti minn kullana ta' attivitajiet brabta mal-Konferenza Ġenerali tal-Partit Laburista li fetħet il-ħadd taħt it-tinda fiż-Żejtun. Il-Prim Ministru sostna kif l-aħħar 20 sena pajjiżna kibber fl-għarfien dwar il-benefiċċji li ġib magħha sħubija, l-isfidi u kif l-Unjoni evolvit, kibret u nbidlet. U rrimarka li l-Unjoni Ewropea u Malta huma fl-aħħar mill-aħħar ħaġa waħda u dik kulħadd għandu jirrikonoxxiha. Kull deċiżjoni li nieħdu fih dan il-Kunsill Ewropew timpattana b'mod dirett, timpattana fil-ħajja ta' kuljum. Id-deċiżjonijiet il-kbar, id-deċiżjonijiet iż-żgħar, id-deċiżjonijiet ambjentali, id-deċiżjonijiet li jeliminaw jew jdaħlu aktar burokrazija, mela dak kollu li jiġi deċiż ġewwa Brussell jimpattana lokalment ukoll, u għalhekk hemmhekk l-importanza tad-deċiżjonijiet li se nkunu qed nieħdu fit-8 ta' Ġunju. Dr. Abela semma l-kontribuzzjonijiet diversi li ta' pajjiżna lill-Unjoni Ewropea biex ġew eliminati ostakli għaċ-ċittadini Maltin u Għawċin foqsma differenti. Fosthom issemmit il-ħidma dwar il-protezzjoni tal-konsumatur fis-suq uniku, il-ħidma fuq l-ewwel Presidenza tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea fl-2017, il-ħidma fil-qasam tal-ambjent u tibdil fil-klima u drittijiet ċivili. Min barra hekk il-Prim Ministru fakkar kif pajjiżna kien min tal-ewwel li jakkwista d-dożi tal-vaċċin biex ilaqam lil poplu waqt il-pandemija tal-COVID-19. Fid-diskors tiegħu Dr. Abela elenka numru kbir ta' inizjattivi li saru u għadhom qed isiru bis-saħħa tal-fondi Ewropej, ewlenin fosthom l-iskema tal-wage supplement, skema li salvat eluf ta' impjiegi. Għajna sosten lil setturi kruċjali għal pajjiżna nsemmi s-sajd, nsemmi wkoll il-bidja, l-agrikoltura, investejna fl-edukazzjoni, rinnovar ta' skejjel, għotjiet ta' tablets, boros ta' studju u riċerka, f'programmi bħal Erasmus li tant ħadu esperjenzi permezz tiegħu żgħażagħ Għawċin u Maltin, investejna wkoll fin-negozji tagħna. Nista' nibqa' għaddej u nsemmi diversi eżempji, nsemmi l-isptar tal-onkoloġija, l-investiment li għaddej fis-saħħa b'mod ġenerali, l-iskemi fil-qasam soċjali, l-enerġija rinnovabbli u iżjed minn hekk ukoll. Robert Abela tkellem ukoll dwar is-salvagwardja ta' deċiżjonijiet b'unanimità fuq sma li jolqtu n-newtralità tagħna u tassazzjoni. Il-Prim Ministru temm messaġġ ċar dwar il-prijoritajiet ta' rappreżentanti fil-Parlament Ewropew li dejjem iridu jħallu impatt pożittiv fuq il-ħajja tal-Maltin u l-Għawċin. U għalhekk nemmen li r-rappreżentanza ta' Malta fl-Ewropa tkun waħda li televa lilha nnifisha l fuq mill-partiġjaniżmu u t-tenmi li niddiskutu fl-Ewropa ikunu issues li jisaxħu il-kwalità tal-ħajja tal-Maltin u tal-Għawċin kollha. Grazzi tal-li kontu hawnhekk. Sa dan it-tant fil-bidu ta' dan il-Business Breakfast id-deputat mexxej għall-affarijiet tal-Partit Laburista Daniel Mikallef tenna li din l-attività tista' tixpruna diskussjoni tal-20 sena li ġejjin fi sħubija ta' Malta fl-Unjoni Ewropea. Il-Perit Mikallef qal li bis-sem ta' kulħadd Malta għamlet suċċess f'dan il-qasam u mal-kulturi differenti li għandu l-kontinent Ewropew li jagħmluna dak li aħna. Ir-rimarka li f'27 stat membru għandna nħadnu diversità u ma nużawix bħala arma kontra xulxin. Id-deputat mexxej tkellem dwar il-kunċetti li nożżu u li jsawru lil Partit Laburista biex ir-rwol tagħna f'diversi oqsma fl-Unjoni Ewropea ikunu relevanti fosthom il-paċi u n-newtralità, fatturi li ħadd ieħor jgħid li huma xi ħaġa antika. F'Malta 35 sena ilu il-paċi mondjali rebħet. Gawda kulħadd. Ma nħallux min jaqtalna qalbna li naħdmu għal kisbiet ġodda għall-umanità. Żgħar fid-daqs iva, iżda mhux fil-ħsieb u fl-ambizzjoni għal dinja aħjar.